Il-kandidat għal kariga ta' deputat mexxej Stefan Zrinzo Azzopardi għalli flaqat li kellu fl-aħħar ftit ġimgħat mad-delegati tal-partit kienu esperjenza mill-isbaħ. Laqgħuni ma' bosta li konti li nafhom għal ħafna snin u li magħhom ħdimt mill-qrib meta kont president tal-partit. Iltqajt moħrajn li bdew iservu bħala delegati fl-aħħar 3 snin u kelli l-opportunità li nsir nafhom ukoll għal Zrinzo Azzopardi. Tenna li għalih dawn il-laqat servew bħala kontinwazzjoni ta' xogħol li kien iwettaq bħala president tal-partit. Min dejjem emmint li d-delegati l-kumitati u l-attivisti tal-partit iridu jkunu fiċ-ċentru ta' dak li nwettqu bħala Partit Laburista, kompla jgħid Zrinzo Azzopardi. Zrinzo Azzopardi għalli fl-aħħar 3 snin l-attenzjoni marret fuq il-ħidma tal-gvern, iżda ninsabu f'mument importanti li fil-waqt li tkompli għaddejja b'saħħitha u b'suċċess il-ħidma tal-gvern, jeħtieġ li wettqu programm vast ta' ħidma biex il-partit jitħejjaż minn li ġej b'mod partikolari għall-elezzjoni ġenerali. Tenna li jeħtieġ li l-partit li jkun aktar preżenti fost in-nies, partit li jżomm kuntatt taqwa man-nies, mal-familji u mas-soċjetà ċivili fit-tifsira l-aktar wiesa tagħha. Fl-istqarrija tiegħu Zrinzo Azzopardi għalli rrieda tad-delegati u l-attivisti biex jaħdmu aktar flimkien u jsaħħu l-ħidma tal-partit tkompli timlih b'aktar kuraġġ u s-saħħa ħirrida tiegħu li nagħtu nwettqu dak kollu li jew meħtieġ biex inkomplu niksbu s-suċċess.